Aw sex. Mela wasal iż-żmien biex nitkellmu dwar il-pilloli kontraċettivi. Il-pill. Hemm ħafna tipi differenti u li mitajba lik jista' jgħidlek biss tabib. Jistgħu jikkawżaw effetti mhux mixtieqa, għalhekk għandek bżonn riċetta. Kontrat għala 91% effettivi. Imma ma jipproteġux kontra martu mikrobi, jiġifieri, xorta uża kondom. Trid toħodhom regolari u kun lesta li tonfoq bejn 10 u 15 euro fix-xahar. U tiddejjaqx tistaqsi il-partner jaqsam il-kont? Xi tgħid, babe?